Nar il-ħamis li ġejna t-television se jkun qed iwassal xandira diretta il-ġurament tal-ħatra ta' Miriam Spiteri Debono, xandira li se tibda fid-9 ta' filgħodu u tibqa' għaddejja sa wara nofsinhar. Ftit tal-ħin wara li jibda l-programm, il-President George Vella se jkun qed jitlaq mill-Palazz ta' San Anton għall-aħħar darba u flimkien ma' sinjura tiegħu jiġu skortati lejn il-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Dan fil-waqt li Miriam Spiteri Debono mistennija titlaq mid-dar tagħha f'Birkirkara għal-ħabta tad-29 ta' filgħodu. Fl-10 tibda qudiesa solenni tkun ċelebrata mill-Arċisqof ta' Malta Monsignor Charles Scicluna. Xejn tispiċċa l-qudiesa l-Speaker flimkien mal-President elett u l-familja tagħha jitilqu bil-mixi mill-Konkatedral ta' San Ġwan għal Palazz tal-Gran Mastru u ċ-ċeremonja tal-ġurament mistennija tibda f'nofsinhar. Fil-fatt, Miriam Spiteri Debono mistennija tieħu l-ġurament għal ħabta tal-kwarta biex bekk issir il-11 il-President tar-Repubblika ta' Malta. Sija wara il-ħatra tagħha, il-President elett se tkun qed qiegħed bukkett tal-fjuri bis-swit il-Monument tal-Gwerra sabiex eventwalment tmur lejn il-Palazz ta' San Anton ħattart fejn hemmhekk tiġi milquha mill-istaff tal-Palazz. Għal-ħabta ta' statejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech mistennija mill-vista lil Miriam Spiteri Debono fil-Palazz ta' San Anton. Intant waqt dan il-programm speċjali fuq Net Television se jkunu qed jitwasslu d-dettalji kollha b'kollegamenti live u diversi features kif ukoll analisi dwar dak li qed nistennew mill-presidenza ta' Miriam Spiteri Debono. Dan apparti li ssir ukoll analisi tat-terminu ta' 5 snin li fih mexxa George Vella bħala President. Il-programm se jkollu preżentazzjoni ta' Nathaniel Attard illi se jkun akkumpanjat minn diversi mistiedna distinti, fosthom l-ex-Prim Ministru ta' Malta Lorenz Gonzi, il-President Emeritu Mary Louise Coleiro Preca u l-ex-Speaker Anton Tabone.